Accountants, awdituri, avukati, bankiera u professjonisti fis-servizzi finanzjarji kollha kelma waħda ma nistgħux nibqgħu fis-sitwazzjoni preżenti għaliex fin-nofs hemm lejxin ta' eluf ta' ħaddiema u għalhekk l-importanza li jkun hemm vot b'saħħtu favur Malta fit-3 ta' Ġunju li ġej. Dan ħareġ ċar waqt laqgħa li saret fin-naxxar fuq stedina tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil mal-professjonisti fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. Daw kollha preżenti spjegaw illi bħalissa minħabba li s-servizzi finanzjarji jinsabu f'dan l-ikraħ jeżisti periklu serju għal eluf ta' impjiegi fil-fabriki fil-qasam tal-manifattura u setturi oħra bħal software development. U jekk dan is-settur jisfaxxa ikollu effett anke fuq jobs oħrajn bħal technicians, ħaddiema fis-supermarkets, fattigi u ħaddiema f'ristoranti. Dwar dan ikkummentat l-ekonomista Elaine Bonello. In-nies li jaħdmu dan is-settur u għandna ħafna barranin li jaħdmu dan is-settur jiġu hawnhekk, jixtru l-proprjetà, jikru l-proprjetà, jikru l-karozzi, ikollhom in-nannies, ikollhom il-cleaners, jiġifieri this is creating a whole new service industry. Laqqas irrid naħseb ir-ripple effect jew id-domino effect jekk ikollna problemi fis-servizzi finanzjarji għax ħaġa ġib l-oħra u l-industrija tibda kif ngħidu bl-Ingliż it will implode. Ħadna wkoll il-kummenti tal-ex-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Francis Vassallo. Tana jaffetwa il-kulħadd, il-taxi drivers, il-kulħadd jaffetwa. U real estate ukoll, għax ħafna kiriet kbar. Quddiem sala pakkjata Simon Busuttil qar li gvern ġdid nazzjonalista isaħħaħ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna fil-waqt li jitwaqqaf grupp ta' esperti li jwassal rakkomandazzjonijiet għat-tisħiħ ta' dan is-settur. Now, I believe more than ever that we can do it, but it is not a given. And I ask you all to share, please, to share with me this responsibility of getting this job done for ourselves, for our children, and for our country. Waqt l-istess laqa l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Fenek fakret li s-servizzi finanzjarji huwa settur li domna 30 sena biex nibnuh u jekk nitilfu r-reputazzjoni ta' pajjiżna ikun diffiċli nġibuha lura. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco minnaħa tiegħu stqar l-impenn ċar tal-Partit Nazzjonalista illi jinelbu l-isfidi li għandu qudiemu dan is-settur. Dan jista' jsir ukoll billi jissaħħu l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u jiġi salvat isem Malta.